Anzjan ta' 68 sena ntbat 9 snin ħabs wara instab ħati li fl-2002 rabat tifla ta' 7 snin mas-sodda u stupra. Dan ifisser li William Gatt, ir-raġel misjub ħati mill-Maġistrat Audrey Deminkoli, ingħata l-pena massima skont il-liġi għal każi bħal dawn. It-tifla tkellmet dwar dak li kien ġrala f'residenza f'San Pawl il-Baħar 8 snin wara li seħħ il-każ. Ta' 13 sena hija fetħet qalba ma' counselor l-iskola u minn hemm daħlet il-Pulizija Ingliża. Fil-fatt il-Pulizija Maltija bdiet tinvestiga wara li kienet marfa bil-każ mill-Interpol. Fix-xhieda rriżulta li t-tifla kienet tkun tilab fit-triq ma' sħaba u r-raġel kien jistedinha d-dar biex tilab ma' qattusi kien irabbi. Darba minnu f'dik li kienet l-aħħar okkażjoni li żaret il-post, ir-raġel ħada fil-kamra tas-sodda u stupra. Għalkemm fil-qorti xi ħadd kull akkuża kontra tiegħu, jirriżulta li r-raġel kien qal il-pulizija li kien jieħu gost li jkollu atti sesswali fil-preżenza ta' tfal u dan minħabba problema ta' alkohol li kellu. F'xhieda permezz ta' video conference it-tifla qalet li ma kienet qalet il ħadd b'dak li ġara għaliex kienet dida li joqtol il-familja tagħha jekk titkellem u dan waqt li kienet jabbuża. Il-Maġistrat Audrey Deminkoli spjegatilha wkoll il-konsegwenzi li għadha tiffaċċja sal-lum fosthom il-mumenti ta' depressjoni. Fil-qorti ir-raġel ġaħad kull akkuża anke dak li ntqal fl-interrogazzjoni. Skont hu meta qal li kien iħobb il-bniet kien jirreferi għal nisa adulti u mhux tfal. Allega li darba li tifla kien sabat qalliblu fostik xaxen fil-kamra tas-sodda u għalhekk li keċċija l-barra. Fil-waqt li żied il-allegazzjonijiet kienu folot għax missiera rridx flus u ma taħħomlux. Il-Maġistrat Audrey Deminkoli qalet li l-mod kif it-tifla ġabet ruħha jindika b'mod ċar li kienet ittejt issewwa u der evidenti li kienet traumatizzata. Il-Maġistrat temmet tgħid li ma setax issib raġuni għaliex it-tifla setgħet toħroġ bi storja jekk mhux għax veru għaddiet minnha.